three areas, three principal ġewwa Rabat, three li kellha diversi problemi strutturali, ma stajniex nistennaw aktar, ħdimna 8 feet mad-Dipartiment tax-xogħlijiet fejn kienu huma li jagħmlu d-diżin ta' dan il-proġett u aħna konna li implementajnieh u għal daqstan f'Lulju 2020 tellaqnieh kollhom l-estejnieh. Bdejna billi neħħejna tunnellati ta' ħmieċ u radam li ntefa' f'dan is-sit matul is-snin. Milli stajna nindunaw mal-ewwel, is-sitwazzjoni kienet għar minn dik li konna qegħdin naħsbu. Partijiet bdew iċedu waqt ix-xogħlijiet anke għal detriment tal-ħaddiema stess. L-għana u l-għini ta' għana kien li nikonsolidaw din it-triq. Imma ħadna u koll l-opportunita biex naraw li nsebħu, xluqna belveder, xluqna bankini ġodda u għal daqstan tajna dera ġdida il-dil-parti u koll ta' Rabat. Il-pedamenti ġodda ta' dan il-proġett jistriħu fuq 370 kolonna tal-konkos, imqasmin fuq 3 ringili. L-ewwel żewġ ringili jinsabu in-naħa ta' barra tat-triq, fil-waqt li l-aħħar ringila qiegħda n-naħa tad-djar li kienu qed isofru bl-istess ċediment tat-triq. Dawn il-kolonni huma magħmulin minn konkos u azzar u jinżlu sa 5 sulari taħt l-art. Dan kollu sar minkejja ħafna sfidi. Primarjament art saflija u blad dajjef. Waqt ix-xogħlijiet u tħaffir innu niżguraw l-istabilità tat-triq li nsambet miftuħa l-maġġor parti tal-proġett. Fl-iktar punt delikat, xinġejna biex naħdmu ġempi djar, offrejna l-residenti akkomodazzjoni alternattiva. Bil-għajnuna tal-esperti u l-ġeoloġi involuti fil-proġett, irnexxielna nkomplu x-xogħlijiet mingħajr periklu. Wara li serraħna moħħna li rifidna dan is-sit permezz tal-kolonni tal-konkos, seta' jinbeda l-bini tal-belveder u triq minn nfisha. Fl-istess waqt il-proġett kienet isir ma' ġemp siti storiċi. Bil-għajnuna tal-arkeoloġi involuti, fejn sibna fdalijiet li setgħu kienu ta' importanza, immodifikajna l-pjanijiet sabiex jiġu preservati għall-futur. Id-disin tal-istruttura li qiegħed iżomm dan il-belveder huwa wieħed kemm xejn innovattiv għaliex fih jinkorpora servizzi li ġeneralment jitgħaddew mal-istess proġett. Dawn jinkludu katusi ta' dranaġġ u katusi għall-ġbir tal-ilma tax-xita. Din l-istess struttura fiha wkoll mina għal passaġġ ta' kejbils tal-elettriku. Dan jippermetti biex fih serat iktar il-qudiem il-ħaddiema ma jkollhomx għalfejn iħafru triq imma jirħu l-kejbils minn din l-istess mina. Attenzjoni wkoll għall-ambjent naturali ta' Gheriexem. Ikkollaborajna mal-bdiewa sabiex il-proġett ikollu l-inqas impatt fuq l-għeliq tagħhom. Il-belveder jinkludi qatt ta' planters ġol art li ġew iffurmati biex fihom stajna nħawlu mal-erbajn siġra, kif ukoll qatt ta' arbuxelli diversi. Il-belveder jagħti priorità lil dawk li jivvjaġġaw bil-mixi, permezz ta' punti diversi taqsim pedonali, kif ukoll rotta aċċessibbli għal kulħadd. Triq Gheriexem issa għandha wkoll teknoloġija aktar moderna. Għandna charging points għal vetturi elettriċi kif ukoll l-ewwel modija solari f'Malta. Dawn il-modijiet qed jagħmlu triq aktar sostenibbli għaliex qed niġġeneraw 40% tal-istess żawl ta' triq permezz tal-enerġija tax-xemx. Grazzi lill-ħaddiema ta' dedikazzjoni tagħhom fil-proġett, kif ukoll ir-residenti u n-nies tal-inħawi tal-paċenzja u l-għajnuna tagħhom. B'investiment ta' aktar minn 4 miljuni, triq li nista' ngħid perikoluża ħadna l-opportunità u se dawwar miegħu wkoll fi triq fejn tista' titgawda b'ambjent aħjar għal kulħadd.